Id-distributuri mhux se jqassmu ċilindri tal-gass sakemm il-Gvern jiddeċidi li jinforza d-deċiżjoni li ħa l-Uffiċċju tal-Kompetizzjoni Ġusta f'Diċembru tas-sena l-oħra. Bid-deċiżjoni, distributuri kellhom jitħallew jqassmu f'daqqa ċilindri taż-żewġ importaturi mingħajr ebda tfixkil. Wara 8 xhur ta' diskussjonijiet is-sibt li għadda intlaħaq ftehim biex apparti tal-Liquigas id-distributuri qasmu ċ-ċilindri tal-EasyGas. Il-Liquigas iżda tibqa' tinsisti u ma tridx li fuq it-trakkijiet maċ-ċilindri tagħha ikun hemm ukoll ċilindri tal-EasyGas. Il-GRTU tajt li din hija sitwazzjoni li ġabha bideh il-Gvern meta f'Ottubru tal-2008 ħareġ bil-moħbi avviż legali li fetaħ it-triq għal liċenzji ta' distributuri fil-każ tal-Liquigas u l-EasyGas. L-avviż iżda ma kienx ikopri distributuri li kienu diġà joperaw fuq bażi territorjali skont ftehim iffirmat fl-1992 bejn il-Gvern u l-Ena Malta. Il-Gvern lura fl-2008 b'avviż legali 249 għamel taffiġa li jrid jirranġa u ħanerġa' nkun ċar daqs il-kristall. Irid ikun il-Gvern li juri s-saħħa għandu ma' minnu kbir u jiddeċiedi favur minnu żgħir. Id-distributuri tal-gass qed jagħmluha ċara li mhux se jibqgħu ċettaw is-sitwazzjoni kif inhi preżentament mill-qajjenza telqu quddiem il-Kastilja bit-trakkijiet tagħhom fejn qegħdin jitolbu l-azzjoni immedjata min-naħa tal-Gvern. Il-GRTU qed titlob lill-Gvern biex minnu fih jieħu deċiżjoni fuq emendi diġà diskussa biex l-avviż legali jkun b'seħħ lura u jinkludi l-31 distributur li kienu jopperaw qabel 2008. Il-protesta ta' dolodu mhix protesta kontra l-pubbliku biex ma ntuħx il-gass hemm barra, aħna l-pubbliku rridu dejjem warajna. Il-protesta tal-lum hija biex nuru lill-Gvern li meta jkun hemm bżonn ta' deċiżjoni din tittieħed u tittieħed mill-aktar fis possibbli għax deċiżjonijiet għas self-employed kull ġurnata li ma tittieħedx, kull ġurnata tot. Intant il-kumpanija Liquigas ippruvat toħroġ żewġ trakkijiet minn tagħha biċ-ċilindri mill-qajjenza u li iżda ma tħallewx joħorġu minn distributuri tal-gass wara li ġiet imblukkata l-gate. Fis-sqarrija Liquigas ikkonfermat li diġà bdiet tqassam ċilindri bit-trakk tagħha. Qalet li l-ġimgħa li għaddiet kellha tqassam fid-distrett ta' Sliema għax kien hemm ilmenti ta' servizz ħażin minn distributur ta' dik iż-żona.